Il-Prim Ministru mexxej tal-Labor Robert Abela ma ċaħax ir-rabta li għandu ma' Christian Borch li lin mix-xogħol professjonali tiegħu. Dan hekk kif meta kien mistoqsim il-ġurnalisti tlieta fil-għaxija Abela spjega li għamel sansitra biċċa business ma' Christian Borch, wieħed mill-akkużati li tresqu l-qorti b'rabta maħtif ta' persuna fl-24 ta' Jannar fejn iddoh li jistuprawlu lil loħtu u li jaqtawlu subajja barra. Jiena kont fil-passat l-avukat ta' Christian Borch u nassumi li s-saqsinu kol jek għax kelli diġà daħlet domanda f'dak is-sens jekk għax kelli x'interessi oħrajn miegħu. Niftakar li numru ta' fil-passat kien hemm sitwazzjoni fejn kelli konvenju parti minn konvenju ta' proprjetà u kien ġi ċedut favur waħda mill-kumpaniji tiegħu. Ġifieri kelli semma persuni oħrajn ta' konvenju ta' proprjetà u kien ġi ċedut favur waħda mill-kumpaniji tiegħu. Fil-waqt li Borch kemm il-darba ftaħar fuq il-mita soċjali dwar ir-relazzjoni mill-qrib li għandu mal-Prim Ministru mexxej tal-Labor Robert Abela fejn iddiskrivih ukoll bħala ħabib tajjeb ħafna. Sorsi qrib l-investigazzjoni li tkellmu ma' Times of Malta spjegaw li Christian Borch tiġi konsidrat bħala il-moħħ wara l-operazzjoni. Borch li huwa riċediv huwa sit ta' diversi kumpaniji ta' beħ ta' karozzi kif ukoll karozzi tal-kiri mhux biss Malta iżda anke f'Isqallija u f'Ċipru. Fil-waqt li qed jisqu li kemm is-sezzjoni tal-Pulizija ta' kontra drogi kif ukoll tal-ħasil ta' flus tjaraw il-possibilità kif ix-showroom tal-karozzi u kumpaniji simili ntużaw sabiex jaħslu l-flus akkwistati mill-beħ ta' drogi fejn fost il-persuni ta' din l-investigazzjoni partikolari hemm Christian Borch flimkien ma' Thorn Manjon bl-istħarriġ sansitra jmur lura għal Ġunju tal-2021. Il-ġurnal jirrapporta li Christian Borch, Tyson Grek, Thorn Manjon, Bertrand Soppardi u Jeremy Borch allegatament huma involuti f'ħafna aktar każi minn barra dan it-tif. Irrapporta wkoll li l-pulizija qed jissoktaw bl-investigazzjonijiet tagħhom biex jaraw kif permezz tal-cryptocurrency dan il-grupp ta' persuni allegatament daħal f'pajjiżna drogi, armi u splussiv mid-dark web. Sa dan it-tant matul il-jum tal-erba' brabta mal-każ tressa l-qorti wkoll Luke John Milton li ngħata l-ħelsin mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 3,000 euro u ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma u l-familja tiegħu.